Il-Prim Ministru Joseph Muscat reġa' ddikjara li jrid aktar barranin f'Malta minkejja li ammetti li dawn qed iġibu magħhom diversi sfidi. Il-mexxej Laburista għamel din id-dikjarazzjoni fl-intervista tal-ħadd fuq One Radio. Kenna diskussjoni dwar li għandna bżonn aktar ħaddiema iva bil-pressjoni li dan iġi fuqha, bid-diskussjoni dwar il-barranin, bil-diskussjonijiet dwar kemm dan il-pajjiż forsi qed jiġi biżżejjed ix-xogħol jkun hawn min jgħid. Din id-dikjarazzjoni tasal biss ftit jiem wara li diversi professjonisti u rappreżentanti tas-soċjetà ċivili ġibdu l-attenzjoni tal-Ministru Edward Cicluna li l-Gvern m'għandux pjan biex jilqa' għaż-żieda fil-barranin. Ħafna enfasizzaw fuq in-nuqqas ta' pjan tal-Gvern għal pajjiż li fi kliem Tony Zara mill-MHRA sar jiddependi mill-barranin. L-inkriż kbira tan-nies li ġejjin barra. Wara qed jiġri huwa illi aħna maħniex qed nagħtu attenzjoni biżżejjed għal dan iż-żieda ta' nies li qed jiġu qed ninjorawha. Zara saħansitra kien iddikjara li pajjiżna is-sena d-dieħla jrid 15,000 barrani ieħor li jiġi jaħdem f'Malta. Anke l-eks deputat tal-Partit Laburista, illum chairman tal-Air Malta, Charles Mangione, innota li pajjiżna nieqes minn roadmap dwar kemm nifilħu turisti. Ma minniex roadmap kif jekk naqblu rridu morru għal kwalità għal iktar yield, kif ħassir din u kemm perjodu ta' żmien. L-istess bħall-iskart fejn Mary Gertie kienet innutat li anke hawn għadna ma sibniex soluzzjoni. Ħafna nies ġabu ħafna skart. Soluzzjoni qatt m'għandniex tajba. Tkellimt fuq il-budget book hawnhekk qed nara il-Waste to Energy Plant li suppost diġà tkellimna fuq sentejn ilu, però għada ma nafx fejn waslet. Dan apparti li fl-aħħar jiem komplew joħorġu iżjed ritratti ta' nies riqdin barra fosthom grupp ta' barranin riqda max-xatt f'Taslima.